Il-Fundazzjoni Caritas ser tkun qiegħda tella l-ewwel attività minn wara l-mewt ta' Monsinjur Viktor Grek, attività ta' tama għadunur il-mibki Dun Viktor. Il-kunċert ta' tama mtella mill-Joy Gospel Singers ser isir bil-kollaborazzjoni ta' tfal mill-Iskola St. Joseph Mater Boni Konsilli tar-Raħal ġdid. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt saħaq illi din l-attività, apparti li ser tkun l-ewwel waħda wara l-mewt ta' Dun Viktor, ser tkun ukoll mezz ta' ġbir ta' fondi. Ovvjament għadna ħarġin mir-realtà tat-telfa tal-Monsignor Viktor Grek, ġifieri din hija l-ewwel attività li konna ħannunzjaw wara t-telfa tal-Monsignor Grek, allura l-ewwel għan huwa li niċċelebraw il-ħajja tiegħu. It-tieni għan huwa għan ta' fundraising, skop ta' fundraising. Fil-konferenza l-ġurnalisti huwa saħaq li l-Caritas tipprovdi servizzi bxejn għal dawk l-aktar fil-bżonn, b'mod speċjali dawk li jridu jinħelsu mill-vizzju ta' droga, kif stqarr li fis-sena 2024 kienu l-fuq minn 900 persuna li rrikorrew għal programmi tal-fondazzjoni. Tkellmet ukoll Michelle Abela, id-direttriċi tal-Joy Gospel Singers, fejn spjegat li dan huwa kollu xogħol volontarju li qed isir sabiex il-Caritas tibqa' topera bl-aqwa mod possibbli. Hija saħqet li l-Caritas tirrappreżenta tama li din is-sena hija wkoll il-qofol ta' ċelebrazzjonijiet tal-Ġublew tal-Knisja Kattolika, it-tama li ser tkun it-tema prinċipali tal-kunċert li ser tkun qiegħed iwassal spettaklu korali mill-isbaħ. Fl-aħħar nett Owen Mikallef, direttur tal-kumpanija Lidl f'Malta, sostna li ser jikkolaboraw flimkien mal-Caritas għaliex bħala umani għandna obbligu li ngħinu lil dawk l-aktar fil-bżonn. Anthony Gatt talaq billi ħeġġeġ lin-nies jattendu u jaqtaw il-biljetti minn fuq il-paġna tal-Caritas, kunċert li l-fondi li ser jinġabru minnu ser imorru kollha għall-operat tal-fondazzjoni. Dan il-kunċert ħajkun qed jittella fil-21 ta' Marzu, ikun il-ġimgħa fit-8 ta' filgħaxija. Ħajkun qed jittella f'post mill-isbaħ għax għal dal kunċert ukoll ħajkun ġewwa l-Katedral tal-Imdina, l-Arċipriet Monsignor Claude Portelli offrilna wkoll li nikkollaboraw għal kunċert bħal dan u tajjeb ngħidu lill-bookings dak li jkun jista' japplika mill-internet page tal-Caritas. Matthew Polidano, għal Net News.